Kont taf li Oħxon kellha tifsira oħra 250 sena ilu, jew li qasqusa fuq ir-Ross kien fost l-aktar platti popolari fi żmien il-Kavallieri. Dan it-tarif joħroġ minn proġett li beda jsir minn żewġ ex-studenti tal-Malti biex jiktbu u jippubblikaw għall-ewwel darba l-ewwel dizzjonarju tal-Malti li qatt inkiteb minn persuna Maltija. Net News mar il-Biblioteka Nazzjonali l-Belt Valletta fejn iltqajna ma' Rosabel Karabott li ilha għal dawn l-aħħar 8 snin taħdem fuq dan il-proġett. Li għamilna jiena flimkien ma' Joe Trevisan ikkupjajnieh kollu biex nippreservaw il-manuskritt u jkun iktar aċċessibbli għan-nies. Id-dizzjonarju nkiteb fuq perjodu ta' 19-il sena minn Gian Piet Franġisk de Soldanis, awċ li hu kkunsidrat bħala missier l-istudju tal-ilsien Malti. Id-damma kif inhi magħrufa il-kollezzjoni tinkludi 4 volumi u s-sena d-dieħla se jkun pubblikat għall-ewwel darba l-ewwel volum. Dan huwa t-tieni l-qedem dizzjonarju tal-Malti. Dizzjonarju huwa miktub minn De Soldanis li jgħix fis-seklu 18, jiġifieri dan inkiteb bejn l-1750 u l-1769, jiġifieri dan 19-il sena jaħdem fuqu, għax kif taraw huwa voluminus ħafna kif kien idrawwa dak iż-żmien. Min is-sena d-dieħla ħajakkwista kopja ta' dan it-tieni l-qedem dizzjonarju bil-Malti se jkollu ċans jinnota numru ta' affarijiet interessanti dwar kif kienet tintuża il-lingwa fi żmien il-Kavallieri. Insibu wkoll kliem li llum m'għadniex ngħiduh, pereżempju qabel flok tqaxxar il-leħja kienu jgħidu tomloħ. Jew kliem li kellu tifsiriet oħra, pereżempju llum oħxon ngħidu għal persuna li għandha naqapis, dak iż-żmien kienet tintuża wkoll għal persuna li ma tantx għandha manjieri. Jew inkella pereżempju kliem li llum biddel it-tifsira totalment, eżempju llum ngħidu taħmi xi kejk. F'dak iż-żmien meta tgħid taħmi lill-oħrajn jiġifieri tawwi tgħidlu kontra xi ħadd ieħor. U x'jgħid De Soldanis dwar il-platt qasqusa fuq ir-Ross? Mbagħad insibu ħafna tarif kulturali qawwi fuq l-ikel, pereżempju platt popolari ħafna kemm mal-nies li huma bdiewa kif ukoll mas-sinjuri kien jgħidulu qasqusa fuq ir-Ross. Dan kienu jimlew majjal bil-ġobon ħalib u mbagħad idaħluh il-forn fuq sodda ta' Ross u basal u De Soldanis jassigurana li t-toma tiegħu kienet waħda mill-aħjar. Il-laqta umoristika ma tonqos mid-dizzjonarju ta' De Soldanis. Mbagħad hemm ukoll dik il-laqta umoristika. Pereżempju hawn jitkellem fuq il-labar tax-xar tar-ras, il-hairpins biex niftehmu. Jgħidilna Malta qatt ma rajthom għax in-nisa kien ikollhom rashom motti bil-velu. Jgħidilna ma darba sifirt l-Italja u kien hemm mara kellha 50, jgħidilna iktar kellha furfiċetti f'rasha milli kellha xar. De Soldanis ma kellux iċ-ċans li jara x-xogħol tiegħu pubblikat għax 100 sena biss wara li kien lest. Iżda grazzi għal Rosabel u oħrajn involuti fil-proġett, is-sena d-dieħla d-dizzjonarju se jkun disponibbli għal pubbliku 250 sena wara il-mewt ta' De Soldanis innifsu.